L-għodwa tajba. Illum 28 ta' Marzu, ħamis ix-xirka. Nilqakom għal qudiesa tal-Griżma mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt. Din hija l-unika qudiesa li tiġi ċċelebrata f'ħamis ix-xirka filgħodu u matula s-saċerdoti djoċeżani u dawk reliġjużi iġeddu l-wedijiet tal-ordinazzjoni saċerdotali tagħhom. Matul il-qudiesa l-Arċisqof ibierek ukoll iż-żjud li jintużaw fis-sagramenti matul is-sena.
L-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu. Il-paċi ma'kom. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-misteri għad-disa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallej dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Excelsis Deo. Et interna pax hominibus bone benedicimus glorificamus
nitolbu. U Alla inti konsagrajt li libnek il-wahdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-Messija u l-Mulej. Fil-ħina tija kamel li aħna li għanna sem mill-konsagrazzjoni tiegħu inkunu xhieda tal-fidwa quddiem id-dinja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, kolli miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktib tal-profeta Eżajija. L-Ispirtu ta' Sidi l-Mulej fuqi, għax il-Mulej konsagrani, biex nwassal il-bxara tajba l-fqajrin, bat nindewwi il-qalb miksura, biex nħabbar il-ħelsin lill-imjasrin u lill-ħabsin il-ftuħ tal-ħabs, biex innidi s-sena tal-grazzja tal-Mulej u jum il-vendetta ta' Alla tagħna, biex nfarraġ lill-imniktin, biex nferraħ lil dawk li jibku f'Sion, nagħtihom kuruna flok irmiet, żejt tal-ferħ flok l-ilbies tal-vistu, l-għana tal-foħrija flok ruħ mitluqa. Lilkom isejħulkom il-qassisin tal-Mulej, għaddejja ta' Alla tagħna isemmukom. Jien bis-sewwa nħallasom u nagħmel magħhom patt tal-dejjem. Nisilhom ikun magħruf fost il-ġnus u wliedhom qalb il-popli. Kull min jarhom jarafhom li huma nisel imbierek mill-Mulej. Verbum Domini. Deo gratias. Ittibat al-Mulej, irridejjem nanni. Flimkien. Sibt lil David għaddej tiegħi, biżejt imqaddes tiegħi tliktu, tkun idi dejjem miegħu, u nsaħħu qalbi tiegħi. Miegħu jkunu l-fedeltà u t-tiba tiegħi, bismiet is-saħħa il-qawwa tiegħu, u jsejjaħni missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Grazzja lilkom u slim minn għand Ġesu Kristu, ix-xhud fidil il-kbir fost il-mejtin, il-prinċep ta' slaten tad-dinja, lil dak li ħabna u li ħallna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu u li għamilna saltna assisin għal Alla tiegħu u missieru, lilu glorja u seta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Arawh ġej fi sħab
u l-għajnejn kollha jarawh. Ukoll dawk illi kienu nifduh. U r-razzezz kollha tal-art jibdew iħabbtu fuq sidrhom minħabba fih. Iva, Amen. Jiena huwa l-Alfa u l-Omega, jgħid il-Mulej Alla, li hu u li kien, u li għad irid jiġi. Dak illi jista' kollox. Verbum Domini. Gloria ut Tifhir, lila Cristo flimkien. L-Ispirtu tal-Mulej fuqi, batni nwassal il-bxara tajba lil-fajrin. Flimkien. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Gloria lilek, Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu ġie f'Nazzaret fejn kien trabba. Daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar tas-Sibt u qam biex jaqra. Tawh f'idejh il-ktieb ta' Iżajja l-profeta, fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-Mulej fuqi għax hu ikkonsagrani, batni inħabbar il-ħelsien lill-imjasrin, inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin u d-dawl mill-ġdid lill-omja, irrott il-ħelsien lill-maħqurin u nxandar is-sena tal-grazzja tal-Mulej. Imbagħad reġa' għalaq il-ktieb, taħ lura lil-qaddej u qgħad bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu imsamra fuqu u beda jgħidilhom din il-kidba seħħet illum intom u tisimgħu. Il-kelma tal-Mulej.
lil dak li ħabna u li ħalna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu li għamilna saltna assisin għal Alla tiegħu u missieru lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Dawn il-kliem mill-Apokalissi ta' San Ġwan li qrajna illum nixtieq nipproponihom lilna s-saċerdoti b'mod speċjali. Dan il-jum li fih il-Knisja tibda tiġġedded bit-berik ta' żjud qaddisa. Aħna inġeddu l-impenn saċerdotali tagħna u mill-lejla sal-għajt qaddis tal-mulej fit-tridwu tal-għajt ngħixu mill-qrib dik l-iskola tal-imħabba u ħniena li għallimna Ġesu. Ejjew niskopru lil Ġesu ta' Nażaret li jħabbar il-programm tiegħu bħala programm ta' ħelsien, illuminazzjoni, ta' faraġġ, ta' ferħ. Ejjew narfu fih dak li ħabna. Ħabna fil-misteru tal-ħolqien bħala il-verb li bih Alla ħalaq kollox. Ħabna fil-misteru tal-mamudija tagħna li bih sejħinna mid-dlam għad-dawl tiegħu tal-għaġeb. Ħabna fil-misteru, u aħna l-koll nafu kemm hu misteru kbir, tal-vokazzjoni saċerdotali tagħna. Imma llum iridu nikkonfermaw ukoll b'umiltà u b'sens ta' realizmu li f'Ġesu ma nsibux biss dak li ħabna, imma wkoll dak li ħalna u kontinwament iħolna minn dnubietna. Għaliex din l-ammissjoni umli, realistika, konkreta iġibna quddiem Ġesu bħala t-tabib tar-ruħ tagħna. U t-tabib għandhom bżonnu daw kollha li jarfu li jeħtieġu il-fejqan. Aħna forsi faċli iżjed ngħidu lil mulej ħabna, imma inqas faċli nammettu li għandu bżonn u li fil-fatt kontinwament iħolna minn dnubietna. U llum aħna winġeddu l-fedeltà tagħna lejh nagħmlu hekk bl-umiltà kollha. Inġeddu l-fedeltà tagħna lejn dak li ħabna u li kontinwament hemm bżonn u għandna bżonn li jħollna minn dnubietna, mill-infedeltajiet tagħna, minn naqqas ta' ħeġġa tagħna, forsi mill-preżunzjoni tagħna. U da kollu li għamlu bis-saħħa ta' demmu. Aħna s-saċerdoti eżis ħuti, magħżula minkejja dnubietna biex nikkonsagraw il-ħobs u l-inbit li bil-qawwa tal-Ispirtu Santu l-kelma tal-mulej isiru il-ġisem u d-demm ta' Ġesu. Id-demm ta' Ġesu imxerret għalina u hekk li jħonna minn dnubietna. Aħna wkoll għandna l-privileġġ li f'ismu inħollu minn dnubiethom lil ħutna. U għandna bżonn lil xulxin biex ninħallu mid-dnubiet tagħna. Il-mulej fl-erf tiegħu ħelisna minn kull referenzjalità. Bħal barbier li diffiċli jaqta' xaru u jiġi pulit. Hekk ukoll aħna għandna bżonn il-ministeru ta' ħutna s-saċerdoti biex il-mulej jeħlisna minn dnubietna. Għamilna saltna assisin għal Alla tiegħu, mhux għalina nfusna, imma l-Alla. Alla ta' Ġesu u missieru. Aħna għalhekk imsejħin
U dan jatina mhux biss sens ta' identità imma sens ta' missjoni. Meta l-mulej irxoxt, lil Pietru jitolbu għal 3 darbiet l-istqarrija tal-imħabba u rida tajba tiegħu. U Pietru imriet u mriex jgħidlu Sinjur, inti taf li jiena nħobbok. Ġesu jagħtih il-missjoni li jira, li jkun raj, imma jfakru, jira il-ħrief tiegħi, in-naċ tiegħi. U aħna llum nitolbu l-mulej biex jeħlisna minn kull element ta' possessività, ta' dominju, ta' awtorità imsejsa fuq il-vanaglorja jew fuq il-kilba l-poter. Għaliex aħna għaddejja tal-merħla li mhijiex tagħna. Aħna qassisin għal Alla ta' Ġesu u missieru. Imma aħna wkoll għaddejja. L-aħħar ħsieb nixtieq naqsam magħkom u stedina mill-qalb. Ġesu għamel mistoqsija fondamentali meta tkellem fuq l-għalqa, l-ħsad u l-ħaddiema. U qal imma tgħid ikun hemm ħaddiema biżżejjed għal ħsad. Kull kelmiet li tagħna huwa dak li nixtieq nafda lil kull wieħed minna imma anke lill poplu ta' Alla kollu. Allura lil kull wieħed waħda minna. Itolbu mela. Rogate ergo, itolbu mela. U aħna nittolbu bil-ħnina biex il-mulej ikompri jibat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Il-ħsad huwa kbir. Il-ħsad huwa kbir. Imma l-ħaddiema ftit. U donnom qed ikomplu jonqsu. Il-ħaddiema imma naqilowhom bħala don tal-ħnina ta' Alla. Itolbu mela. U l-konsenja li nixtieq nagħmel lili nnifsi u lilkom ħuti illum fil-quddiesa tal-Grisma f'ħamis ix-xirka li aħna qabel ma naqtu qalbna, qabel ma naqtu kull tama, niddedikaw iżjed ħin għat-talb. L-ewwel nett it-talb personali li huwa l-intimità tiegħi ma' Alla ta' Ġesu Kristu. Tħobbni int, Sinjur, inti taf li jiena nħobbok. Imma wkoll it-talb ta' interċessjoni għal poplu qaddis ta' Alla, għaż-żgħażagħ tagħna biex il-mulej ikompli sejjaħ u jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Suġġeriment ċkejken. Tradizzjonalment almenu mis-seklu 17 l-ewwel ġimgħa tax-xahar huwa l-ewwel ġimgħa tax-xahar huwa jum iddedikat għad-devozzjoni tal-imħabba ta' Ġesu għalina, għall-qalb ta' Ġesu, għall-persuna tiegħu. Jgħidilna tgħallmu minni għax jiena ta' qalb ħelwa u umli. Huwa l-jum tat-tenerezza ta' Ġesu, il-jum tal-manswetudni tiegħu, il-jum tal-umiltà tiegħu. U f'dan il-jum, għażiż għad-devozzjoni popolari, ispirata minn Paraj Lemonjal u mid-derjiet ta' Ġesu lil Santa Margherita Maria Alacoque. Ejjew aħna saċerdoti nagħmlu talba ħerqana għal vokazzjonijiet saċerdotali qabel xejn. Għal vokazzjonijiet saċerdotali. U allura anke fil-parroċċi nitlob lill kappellani tagħna, lid-djar tar-reliġjużi tagħna, b'mod speċjali fil-knejjes miftuħin għall pubbliku, biex kull ewwel ġimgħa tax-xahar ikollna mument ta' adorazzjoni. Imqar fiskiet, imma bl-intenzjoni speċjali għal vokazzjonijiet.
Aħna nissapportjaw il-kull min fid-djoċeżi għandu l-missjoni jaħdem għal promozzjoni tal-vokazzjonijiet. Imma l-ebda emil u ħidma tagħna mi se tħalli l-frott jekk ma tkunx imsoqqija mit-talb. Mit-talb fiduċjuż falla l-imbierek li ħabna u ħalna minn dnubietna. Għaliex aħna nifhmu wkoll għax nafu n-narrattiva tal-vokazzjoni ta' kull wieħed minna. Li llum nitlob għal vokazzjonijiet u l-frott tat-talb tiegħi jaħsdu ħaddieħor. Imma dan m'għandux jaqtanna qalbna. Għax il-ħsad mhux tagħna, l-għalqa mhux tagħna, aħna għaddejja. U kif meta Naaman quddiem il-profeta jisma' l-kelma isma' titfiq mur inħasel fix-xmara Ġordan u jirrabja dan. Jgħid Damasku għandna tant xmajjar għalli nagħmel u hemm dik il-kelma tal-erf tal-qaddija ta' Naaman. Iwa talbek, kieku talbek xi ħaġa kbira kont tagħmilha għax talbek ġest umli. Ma ħallulux hekk biex jibqgħu ħajjin setu s-supervja. U Ġesu jitlobna din il-fiduċja. Itolbu mela. Ejjew nilqgħu it-talba u l-istedina tal-imgħallem. Aħna nafu kemm il-ħsad huwa kbir, nafu kemm il-ħaddiema huma ftit, imma nafu wkoll il-kelma li qalinna Ġesu li ħabna u ħalna mid-dnubietna. Itolbu mela lil Sid il-ħsad. U li eżis ta' kull sena bħallum issir it-tifkira ta' dak il-jum meta l-Mulej Ġesu ta' sem mis-saċerdoċju tiegħu l-Apostli u lilna. Aħna niċċelebraw din it-tifkira tridu intom iġġeddu quddiem l-isqof tagħkom u quddiem il-poplu qaddis ta' Alla il-wedijiet li darba għamiltu. Iva irrid. Tridu intom tintrabtu aktar mal-Mulej Ġesu billi tiġħdu lilkom infuskom u twettqu dawk il-wedijiet li intom imqanqlin mill-imħabba ta' Kristu għamiltu b'fer kbir meta aċċettajtu l-uffiċċji qaddisa tagħkom fil-Knisja tiegħu dakinhar tal-ordinazzjoni saċerdotali tagħkom. Iva irrid. Tridu intom tkunu amministraturi fidili tal-misteri ta' Alla fl-Ewkaristija mqazza u li bil-fedeltà kollha fid-dawl ta' Kristu ir-ras u r-raj taqdu dmir qaddis li tgħallmu imqanqli mhux mir-reba għal ġid iżda mill-ħeġġa l-irwieħ. Iva irrid. U intom uliedi eżis jitolbu għall presbiteri tagħkom biex il-mulej ixerret fuqhom bil-kotra l-ġid tiegħu. Ħalli huma bħala ministri fidili ta' Kristu il-qassis il-kbir tagħna iwasslukom għandu li hu l-għajn tas-salvazzjoni.
u jitolbu għalija wkoll biex inkun fidil fil-qadi ta' dmir apostoliku għafdat li fiċ-ċokon tiegħi u nsir fostkom ġbija ħajja u dejjem iżjed perfetta ta' Kristu li hu l-qassis, ir-raj tajjeb, li mgħallem u l-qaddej ta' kulħadd. Christe audinos. Il-mulej ħarisna l-kol fl-imħabba tiegħu u jalla jwassalna l-kol kemm aħna rajja u merħla fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Missier ilqa iż-żejt tal-griżma tal-morda. Inroddu ħajr lil Alla. U Alla missier ta' kull faraċ intrit li permezz ta' ibnek il-morda jitfejqu mill-mart tagħhom. Fit-tiba tiegħek ħadd iwieden għat-talb tal-fidi. Ibat mis-sema lid-difensur l-ispirtu qaddis tiegħek fuq dan iż-żejt li inti jogħġbok tnislu mis-siġar għas-saħħa tal-bniedem. Xered fuq il-barka qaddisa tiegħek biex daw kollha li jindilku bih ikollhom il-ħarsin fil-ġisem u fir-ruħ u jeħilsu minn kull tbatija
minn kull nuqqas ta' saħħa u minn kull mart. Jitbirek minnek għalina mulej dan iż-żejt qaddis tiegħek, f'isem Ġesu Kristu Sidna, li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Missier, ilqa żejt tal-katekumeni. Inroddu ħajr lill-Alla. U Alla qawwa u ħarsin tal-poplu tiegħek birek dan iż-żejt li ħlaqt bħala sinjal ta' qawwa u saħħaħ il-katekumeni li jindilku bih. Għatihom l-erf u l-qawwa tiegħek biex jifhmu aħjar l-Evanġelu ta' Kristu. Qawwilhom qalbhom għad-dmirijiet tal-ħajja nisranija u għamilhom ulied adottivi xierqa tiegħek biex jieħdu tweli ġdid fil-Knisja tiegħek u jgħixu ħinja fiha. Bi Kristu Sidna. Missier ilqa żejt tal-Krizma. Inroddu ħajr lill-Alla. Ħuti eżis nitolbu lill-Alla l-Missier li jista' kollox biex ibirek u jqaddes din il-Griżma u biex dawk li jindilku biha minn barra iħossu l-ġid tagħha minn ġewwa u tkun tistħoqilhom il-fidwa mingħand Alla. U Alla li għamiltinna s-sagramenti u tajtna l-ħajja, aħna nrodulek ħajr, għattiba tiegħek li ma bħala. Għax inti fil-patt il-qadim rid li ż-żejt ikun jaħbi fih innifsu il-misteru ta' tqaddis. U fil-milja ta' żminijiet oġbok turina b'mod tal-għaġeb it-tifsira sħiħa tiegħu f'ibnek il-Għażiż Ġesu Kristu Sidna. U wara li salva lill-bniedem bil-misteru tal-għajt, mela lill-Knisja tiegħek bl-Ispirtu Santu u b'għaġeb kbir għannija b'uffiċċji qaddisa biex bija jitwassal sal-aħħar l-emil tas-salvazzjoni fid-dinja. Minn dak iż-żmien bil-misteru qaddis tal-Griżma inti tqassam il-għana tal-grazzi tiegħek lill-bnedmin. Hekk li wliedek imwielda mill-ġdid bil-ħasil tal-Magħmudija jitwettqu b'konsagrazzjoni mill-Ispirtu Santu u jieħdu sehem mill-uffiċċju tiegħu ta' profeta, assis u sultan. Nitolbuk għalhekk mulej
biex bil-qawwa tal-grazzja tiegħek din it-taħlita ta' fwejjaħ u żjud issirilna sagrament tal-barka tiegħek. Kxerret bil-kotra d-doni tal-Ispirtu Santu fuq ħutna li jindilku b'din il-grisma. Żejjen bid-dija tal-dusija kull post u kull ħaġa li jieħdu fuqhom il-marka b'dan iż-żejt qaddis. Imma fuq kollox, bil-misteru ta' dan iż-żejt, ibqa' kabbar il-Knisja tiegħek sa ma tilħaq dik il-milja sħiħa meta inti fid-dija tad-dawl tiegħek ta' dejjem issir kollox għal kulħadd ma' Kristu fl-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-aħwa jżis aħna u nroddu ħajli l-Alla għal grazzi li għatina biż-żejt li għadna kemm berikna u ikkonsagrajna. U nifirħu wkoll bid-don tas-saċerdozju ministerjali li oġbu jagħti lill-Knisja. Ejjew b'fiduċja ta' wlied inresqu qudiemu t-talb tagħna biex il-poplu ta' Alla isib kull għajnuna meħtieġa fit-triq tal-perfezzjoni fuq din l-art. Għall-Knisja kollha mxerda mad-dinja biex tkun sinjal ta' mħabba u ta' tama għall bnedmin kollha, l-iktar fost dawk li jbatu fir-ruħ u fil-ġisem. Dominum de precemur. Għall-Papa Franġisku, għall-Isqof tagħna Charles u għall-isfijiet kollha biex bl-erf li ġej minn Alla, bil-kelma u bl-eżempju,
ikunu xhieda ta' Kristu li ġie biex jaqdi bl-imħabba. Dominus precemur. Għas-saċerdoti kollha, dioċeżani u reliġjużi biex imqanqlin mill-imħabba kbira ta' Alla u mill-grazzja tiegħu li rċevew fl-ordinazzjoni tagħhom ikunu għal kulħadd aħbar tajba ta' mħabba, ħniena, tama u kuraġġ. Dominum de precemur. Għal-mexxejja tal-ġnus kollha tad-dinja biex iħallu l-Ispirtu ta' Alla idawwalhom fit-tmexxija tal-popli affdati fir-responsabilità tagħhom. Dominum de precemur. Għal dawk li Alla qed isejjaħ biex jimxu warajh u jagħtu ħajjithom lilu fil-poplu tiegħu fis-saċerdozju biex iwieġbu b'ġenerożità u entużjażmu għas-sejħa tiegħu f'kull ħin ta' ħajjithom. Dominum de precemur. Għalina l-koll biex iktar u iktar matul dawn il-jiem qaddisa nilqgħu il-grazzi li Alla jagħtina bis-sagramenti tiegħu minn idejn il-Knisja b'qalb miftuħa u b'rat ta' ħajr. Dominum de precemur. U Alla għajn tal-għena u tal-qdusija tagħna. Ilqa' dawn it-talbiet qiegħed nagħmlulek. Bibnek Ġesu il-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid, midluk minnek bl-Ispiritu Santu, u li miegħek jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-għandu lejk sagrifiċċju ħatti fil-glorja ta' Jessu, ħatti ġittana u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej biex is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek inaddafna bil-qawwa tiegħu mid-nubiet tagħna tal-imoddi, iwettaqna fil-ħajja tal-grazzja u jmexxina l-qudiem fit-triq tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħu lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Inti konsagrajt lill-ibnek il-waħdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. U biħsieb li ma bħalu oġbok tordna li s-saċerdozju waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għax hu mhux biss iżejjen b'saċerdozju regali lil poplu miksub minnu, iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu jażel lil xi wħud u bit-tqejjid tal-idejn iseħħibhom miegħu fil-ministeru qaddis tiegħu. Huma f'ismu iġeddu sagrifiċċju tal-fidwa tal-bniedem fl-ikla tal-għajt li ħejju għal uliedek. Imexxu bl-imħabba il-poplu qaddis tiegħek, jgħixuh bil-kelma tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni taħutom, iħabirku ħajsiru ġbija ta' Kristu u b'qalb sħiħa jagħtuk dejjem xhieda tal-fidi u tal-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'feh kbir intennulek. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati bħal ħobs rat il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġerat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek inxerta Martinia kollha. Flimħabba flimkien mal-Papa Franġisku, Maris Oktana Charles, Maris Joseph li et jenu, mal-is fijiet kollha u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħudna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Omma Alla Marija, mal-Arrussaħa San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titind kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
Danu l-ħaruf talla danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. U lej ma jistoqlix li tidħol ta' tis-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. Fiċ-ċokontana nitolbuku Alla li tista' kollox biex aħna li ġġeddidna mis-sagramenti tiegħek jistoqilna nsiru l-fwieħa ta' Kristu li għajxu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Is-soltu nagħti l-awgurju personali lil dawk li qed jiċċelebraw anniversarju partikolari. Il-lista llum hija twila, nitlobkom toqgħodu ftit bil-qiegħda. U nagħmlu hekk, nagħtu ċabċipa kbira lil din lista għall grazzja tal-la twila fl-aħħar. Jew issa, all right, issa wkoll. Nibdew dawk li dis-sena qegħdin jiċċelebraw 10 snin mill-ordinazzjoni saċerdotali tagħhom. Fader Lukku Tajjar, Patri Clinton Farrugia, MSSP, Patri Carmenu Spiteri, Terezjan, Patri Christian Anthony Borch, Franġiskan Konventwali, Patri David Cortis, Agostinjan, Patri Joseph Formosa, Franġiskan Konventwali, Fader Brian Jalanze, Father Paul Mizzi, Father Peter Paul Sultana, Father Francis Peter Binot de Souza, dawn għalqu 10 snin. Natuhom ċabċipa, almenu grupp, ejja, grupp. Grupp Sapirjoli għalqu 25 sena saċerdoti qed jiċċelebraw din is-sena il-ġublew tal-fidda. Father Kanonku Christopher Gallia, Father Simon Xiberras, Monsieur Patrick Incorvajja, Patri Alexander Sherry, Karmelitan, Patri Arthur Kutajjar, Franġiskan Konventwali, Patri Sandro Camilleri, Salesian, Patri Antoine Farrugia, Salesian, Patri Garvin Grek, Karmelitan. Għax il-lista ma tispiċċa adversew, Father Daniel Cardona, Father John Farrugia, Father Stefan Attart u Father Raymond Zammit. Għan iċċekkja li wasanna sa Zammit, daw għalqu 25 sena, ċabċipa kbira il-dawħutna s-saċerdot. Issa kif jaf kulħadd għandna l-grupp kbir li ġew ordnati fl-1974 u li dis-sena qegħdin jagħlqu 50 sena saċerdozju l-ġublew tad-deb. Il-ġublew tad-deb bittama li niċċelebraw ukoll 20 soħra il-ġublew tad-djamanti. Imma ħanibdew almenu bil-ġublew tad-deb. Din hija lista twila x'kif tafu. 50 sen ilu Monsignor Arċis Ogonzi il-predeċessur tiegħi kienet tiċċelebra 50 sena episkopat u allura biex jiċċelebra l-50 sena episkopat ordina propjament 51 saċerdot. Dawn huma s-saċerdoti li għadhom magħna llum u qegħdin niċċelebraw allura din is-sena il-ġublew tad-deb. Kanunku Michael Aġus, Kanunku Vincent Borch, Kanunku Carmelo Busuttil, Kanunku Carmelo Duncarm Camilleri, Monsieur Anton Abela, Monsieur Victor Aġus, Monsieur Vincent Kakija, Monsieur Alfred Camilleri, Monsignor Anton Kassar, Monsignor Charles Cordina, Patri Angelus Kakija MSSP, Patri Charles Diacono Franġiskan, Patri Filip Kutajjar Kapuċin, Patri Richard Bonnici Franġiskan Kapuċin, Patri Carmel Dimek Kapuċin, Patri Anthony Dimek Kapuċin, Patri Leonard Falzon Izziju Kapuċin, Patri Anthony Briffa Kapuċin, Patri Publius Mer Kapuċin, kontu ħafna Kapuċini, si. Patri Joseph Saliba, Franġiskan Konventwali, Patri Francis de Guara, Franġiskan Konventwali, Patri Emanuel Teuma, Franġiskan Konventwali, Patri Frank Borch Dominikan, Patri Vincent Mikallev Dominikan, Patri Carmel Tonna Dominikan, Patri Joseph Mary Borch Agostinian, Patri Charles
Ċini Salesian, Patri Alfred Mikallef Ġiżwita, Patri Joseph Ċini Salesian, Father Colin Apap, Dunsalv Borch, Father Adrian Caruana Colombo, Father Joseph Ellul, Father Reginald Magri, Father Carmelo Tanti, Patri Nicholas Gallia Capuccin, Patri George Bezzina Stenna daw għal 60 sena, xin numbers kontet narron ħażin. Nifu Carmelo Tanti u natuhom ċabċipa kbira. Naslu fit-tmiem il-Qudiesa Issa għandna żewġ saċerdoti li qed għaddu 60 sena. Il-lejla fis-sitta l-Arċisqof Charles Xikluna se jmexxi t-tifkira solenni tal-ikla tal-mulej fejn se jaħsel riġlejn ta' persuni. Fit-tmiem il-Qudiesa se jkun hemm ħin qasir ta' adorazzjoni quddiem l-artal ta' repożizzjoni u tajjeb li tkunu tafu wkoll li din il-Qudiesa se tixxandar fuq TVM. Inħeġġukom ukoll sabiex f'dawn il-jiem qaddisa tattendu tipparteċipaw fiċ-ċelebrazzjonijiet ta' tridu tal-Għid fil-parroċċi. Tista' tiċċekkja x'hemm fil-parroċċa tiegħek u f'parroċċi oħra billi żżur il-website ħinijiet.knisja.mt. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.